L-Enemalta mistennija tkun involuta fi proġett ta' żvilupp ta' wind farm fil-Montenegro. B'hekk l-Enemalta qed tibda tesplora wkoll proġetti kummerċjali barra minn pajjiżna. Dan skont kif kien intqal li se jsir meta kien iffirmat il-ftehim ma' Shanghai Electric. Fil-fatt bħala parti minn din l-alleanza strateġika mal-kumpanija Ċiniża twaqfet il-kumpanija International Renewable Energy Development Limited. Kumpanija li għandha lan li tfittex li tidħol fi proġetti ta' enerġija alternattiva madwar l-Ewropa. Is-sibt filgħodu l-Enemalta kkonfermat li wieħed mill-ewwel proġetti li din il-kumpanija tefet għajnejha fuqhom huwa dak fil-Montenegro. Jirriżulta li l-kuntratt tal-kiri tal-art fejn se jsir dan il-proġett kummerċjali mistenni jgħaddi għand il-kumpanija li għandha sehem fiha l-Enemalta wara li fallew id-diskussjonijiet ma' konsorzju Spanjol. Kien 5 snin ilu li kien intlaħaq bil li dan il-konsorzju jimbni impjant fuq iktar minn 900,000 metru kwadru ta' art. Iżda l-proġett ma mexiex skont kif maħsub. Il-Gvern tal-Montenegro approva trasferiment tal-kirja lill-Enemalta fl-aħħar jiem dan wara li għaddiet id-dokumentazzjoni meħtieġa. Fi stqarrija l-Enemalta rrimarkat kif diskussjonijiet intensivi bejn l-imsieħba kollha f'dan il-proġett mistennija isiru fix-xhur li ġejjin.